Infakrek jekk insejt meta mixxejn id-dejt qabel ma kbirt ħadd u kemm bkejt għax tasal xtaqt meta ddiżappuntat għax ma kontx apprezzat u kont gerger għaliex tal-qalba ma tawk spazju qatt. Ir-rota daret u mill-ħolm għaddejna l-fatt f'ħakkatajn intkbirt bil-lum ma jkellmek ħadd. Iżda r-rota ddur tbiddel il-kulur minnu isfel u minn fil-quċċata iżda tinsaqat alla fuq kulħadd. Issa sirt bħal min tant ikkritikajt insejt dak iż-żmien issa n-nies dubbin għaliex imislilek fil-quċċata lil kulħadd radejt, lil kulħadd insejt, lil kull min użajt sabiex inti tlajt fuq il-quċċata. Kontejt bil-qaddisin illi ħokku dar xuxin issa li ċirku laqek fih li moti qed tinsir u tal-intidlek bix-xema tħossok ix-xurtjat imma mbirek minnu ħieles ma ħadd obbligat. Iżda r-rota ddur tbiddel il-kulur minnu isfel u minn fil-quċċata iżda tinsaqat alla fuq kulħadd. Issa sirt bħal min tant ikkritikajt insejt dak iż-żmien issa n-nies dubbin għaliex imislilek fil-quċċata lil kulħadd radejt, lil kulħadd insejt, lil kull min użajt sabiex inti tlajt fuq il-quċċata. Iżda r-rota ddur tbiddel il-kulur minnu isfel u minn fil-quċċata iżda tinsaqat alla fuq kulħadd. Issa sirt bħal min tant ikkritikajt imma jasal żmien qisu xejn ma kien li tispita tnislek bil-quċċata fuq min terġa' tkun għaddem bek iddur aħjar kien bil-ġuħ minn għali nsir fuq il-quċċata. Fuq il-quċċata. Fuq il-quċċata.